16,146 immigranti regolari daħlu f'pajjiżna f'medda ta' 11-il sena bejn l-2002 u l-2012. Il-medja ta' migranti li daħlu Malta matul dawn is-snin kienet ta' 1513 l-immigrant fis-sena. Is-sena li għaddiet kellha t-tieni l-iżjed rata għolja ta' immigranti li daħlu matul dawn l-aħħar 11-il sena bl-ogħla numru tibqa' dik tal-2008 meta daħlu Malta 2775 persuna. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistiku fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tar-Refuġjati turi kif is-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' 19.7% ta' immigranti irregolari li daħlu f'pajjiżna, dan ikkomparat mas-sena ta' qabel. Aktar minn 90% tal-immigranti li daħlu f'pajjiżna fl-2012 kienu mill-kontinent Afrikan, bis-Somalja u l-Eritrea jibqgħu fost l-iżjed żewġ pajjiżi li minnhom jiġu dawn l-immigranti. Skont l-istess statistika jidher li mis-sena 2002 l-hawn kien hawn 14,754 applikazzjoni għal protezzjoni. Fil-waqt li fis-sena 2012 in-numru ta' applikazzjonijiet kien jammonta għal 2800 applikazzjoni li minnhom ġew approvati 432 applikazzjoni. Is-sena li għaddiet 420 immigrant ġew allokati f'pajjiż ieħor. Dan juri żieda ta' 76 immigrant komparat mas-sena ta' qabel. Fil-waqt li 39 immigrant ieħor ibbenefikaw minn programm ta' assistenza volontarja. Intant din is-sena daħlu f'pajjiżna 310 immigrant irregolari.